temna li ngħidula li għandha intervista ma' waħda Russa. Здравствуйте. Вы одна из самых молодых. Però ovvjament kulħadd kien jaf li hija ċajta ħlief Tea. Il-ġurnalista tifhem bil-Malti, però Tea ma kienx tafu. Tea, ma konx taf li tifhem bil-Malti. Għax kieku ma konx tajdilha dak li għattila bil-Malti. Anke saqbet minn nervi. Sejret. Għax jiena kien minn għalija, ħadd derġuna ta' qabel is-semifinali l-ura trid nibqa' naqalura. Għax kieku. Ejja. Qabdet minn nervi, Nar il-ġimgħa, Xarabank speċjali. Tea kif qatt ma rajtuha qabel f'candid kamera ta' Xarabank. Ara veru maqjel ta' di.